Ġeneralment, jekk tara kif bniedem ipoġġi ruħu fil-qasam tal-partiti, hija kwestjoni ta' lejaltà u lejaltà kważi mħabba, lejaltà bħal tal-futbol ġifieri, tgħidli jiena laburist sal-mewt, jew jien nazzjonalist sal-mewt. U ġifieri mhux talli jista' jagħmel li jrid il-partit u jibqgħu lejali, talli laqqas lesti li jisimgħu il-kritika, ġifieri huma ħafna minn minnu vera lejali lej il-partit. Laqas biss tidħol l-informazzjoni għandu li tista' tiżvijaħ. Anzi kun hemm doubling down, ħafna drabi nara, pereżempju meta kien hemm xut li kienu manifestly korrupt. Biex ta' anzi n-nies li kienu lejali iktar ħabbewhom u iktar orewhom sosten. Eżatt. So that is it's a kind of partisanship li hija emozjonali. Dik teżisti ħafna Malta, teżisti anke l-Amerika, by the way, maħniex waħedna li għandna minna di. Però xej problema, xumbat jekk partit jagħmel l-iżbalji jista' jibqa' hemmhekk għal dejjem. Tifhem? Dependi kemm huma kemm kbira l-faxxa fin-nies li jappoġġawh li hija dil-kwalità ta' hardcore li qed tajt. Eżatt, issa l-hardcore għalmenu mill-istudji tiegħi ma nafx għandix raġun imma naħseb li studji oħrajn juru l-istess ħaġa. Hemm hardcore ħafna ikbar fil-Labor ta' maħabba lej il-partit u lejaltà assoluta milli hemm fin-nazzjonalisti. Fin-nazzjonalisti forsi mod kif tista' tgħidha jissawtu iktar. Huma aktar self-critical? Eżatt. Ma hemm ta' ġifieri lejali sal-mewt ma' nazzjonalisti, però hemm iktar criticism interna.